Il-Gvern immexxi minn Robert Abela għandu joffri aktar investimenti sostenibbli u viżjoni fit-tul. Dan kien l-appell b'saħħtu li twassal mill-Malta Developers Association fi stqarrija li ġiet ippubblikata l-4 filgħodu kif insistew li l-infrastruttura tal-pajjiż għandha tkun ta' livell adekwat. F'messaġġ ċar, lanqas l-iżviluppaturi huma kuntenti bl-istat li jinsab fih il-pajjiż. Dawn jinkludi t-toroq u l-bankini, l-indafa, il-konnettività tal-internet, it-trasport, l-infrastruttura marittima, li jkollna spazji miftuħa u aċċessibbli kif ukoll proġetti relatati mal-kwalità tal-arja. L-MDA saħqet li għalkemm xi drabi l-Gvern ma jkunx ħerqan wisq għal proġetti bħal dawn u jippreferihom fuq il-flus fuq proġetti bi prospetti ekonomiċi mhux daqshekk fit-tul, dawn għandhom isiru b'mod immedjat. L-MDA qalet li l-Gvern għandu jżid in-nefqa kapitali tiegħu peress li dan huwa meħtieġ għal tkabbir ekonomiku sostenibbli. Apparti minn hekk, il-Gvern irid jiżgura li jerġa' lura għal sistema fejn il-proġetti infrastrutturali jitlestew f'perjodi qosra peress li issa qed naraw tendenza fejn proġetti jieħdu wisq żmien u jdumu jkarkru ħafna. Intant il-Malta Developers Association fil-waqt li tilqa' l-fatt li l-Gvern irnexxielu jżid it-tħul tiegħu permezz ta' żieda fit-tħul mit-taxxi, appellat sabiex issa jara li din iż-żieda fit-tħul ma tmurx għan-nefqa kurrenti imma tiġi allokata l-investimenti kapitali li jservu fit-tul.